Il-lejl it-tajjeb bibtej Milanisti u anka mhumiex, u llum ovvjament qegħdin biex nitkellmu dwar partita Milan Lecce, partita li kkontrollajna mill-bidu sal-aħħar ta' mumenti żgħar meta kien hemm il-penalty illi l-ewwel ir-referi tagħhom bad tħassar bil-VAR fuq Teo Hernandez il-fawl ta' Baskirotto li skont il-VAR ma kienx msawħ nidħol fil-mertu jekk kienx jew le l-uniku ħaġa li ħanajt biss kien illi waqt li rajtu qed le, dan mhuwiex fawl, però mbagħad meta ġejt rajt replays deret li Teo Hernandez ħaret saqajh u laqat il-ballun qabel ma ħadu Baskirotto b'konsegwenza ta' dan ovvjament id-difensor tal-Lecce laqat lil Teo Hernandez. Imma msod nidħol fil-mertu ora ma jgħaddiet kif iddeċieda illi jagħti il-penalty ma mbagħad is-surva ma' stenna. Marini Valerio Marini, mhux Valeria Marini, ma Valerio Marini, iddeċida li ma jagħtix dan il-penalty nasek, iddeċidek. Rebħa li waslet minn Rafael Leao u jiena nerġa' nistaqsi. Hawn xi ħadd li jgħidha li Rafael Leao maħqux kuntratt ta' 7 miljuni fis-sena. Dan mhux plejer, dan għal jen. Ma nafx kif hawn min jgħidlek le m'għandux kontratt ġdid il-Leao. B'dik il-paga. Jekk ituna 100 miljun inneħħih, le! Kif tista' tneħħel il-Leao? Min hawn bħal Leao? Vinicius Junior? U ħadd ixxieħ 100 miljun il-Vinicius, mhux hekk nagħmlu tajt mhux sejtulek 100 miljun ir-Real, ilmi ħadd mur tixtri. Fil-pożizzjoni ta' Leao. L-Kvaratskhelia, jafet jgħulek, x'jismu De Laurentiis, u xorta Kvaratskhelia mhuwiex Leao. Kvaratskhelia huwa plejer tajjeb, però huwa plejer tajjeb speċjalment maż-żgħar. Maż-żgħar ibiddillek logħba għax hu fid-djuq joħroġ. Leao il-kontra, Leao fil-beraħ jaħrab kif għamel fit-tieni gowl, kif għamel kontra n-Napoli fi-Champions League, kif għamel kontra n-Napoli fil-kampjonat. Kif għamel kontra l-Atalanta s-sena oħra, niftakar bħalissa għużek literalment bladdoċ ma' Sampdoria sala l-oħra u għol. Dak huwa Leao. U iva ħaqqu kuntratt ġdid ta' 7 miljoni. Nitkellmu fuq kontratti wkoll nixtieq ovvjament insemmi l-Olivier Giroud illi ġeddet il-kuntratt mal-Milan, ħaġa li kien mistħoq ħafna u ħadd pjaċir għalih u anki għall-Milan. Il-Milan għaliex ovvjament Giroud huwa plejer importantissimu u plejer bħalu trid iżommu viċin tiegħek. U għal Giroud stess għax naf kemm xtaq ikompli mal-Milan u forsi jalla l-karriera magħna. U huwa plejer indispensabbli għall-Milan, illum ħarġet ċara minn ajru la Prebic u mhux l-istess. Fuq il-bank kien hemm Origi li daħal li mhux l-istess u kien hemm Ibrahimovic li għandu 40 sena. Parentesi żgħira fuq Ibrahimovic qabel ma nitkellmu fuq affarijiet oħra. Sfortunatament jidher li erġajna b'xi problema. Ħareġ, skont naf ġifieri skoprejt wara l-partita, waqt li jagħmel il-warm-up biex jidħol fil-pitch, ħass il-polpaccio ma nafx fejn jiġi, onestament ma nafx fejn jiġi. Il-polpaccio, ġieli ħana jitħass il-polpaccio u spiċċa ħareġ fid-dressing room itzappab flimkien mal-massaġġatur. Jidher li ġejja xi inġeri oħra. Ibra għandu 40 sena u din ħaġa naħseb li tiddaħħalha f'moħħu illi żmienu sfortunatament TikTok l-alloġġ għal kulħadd tidoq. Jiddispeċini nitkellem hekk imma ma jistax ikunu. Huwa ġġessa kemm fuq il-bank għas biss jidħol. Imma, mela, nerġgħu ngħaddu għall-partita tal-lum, partita fej Pioli ddeċida li biddel 4 players. Il-mara qed tagħmel sinjal li l-polpaccio jiġi kaf, u x'jiġi bil-Malta? X'jiġi? Pexxun. Jidher li il-polpaccio, grazzi għal-mara tiegħi ovvjament li dalet tiċċekkja fuq l-internet il-polpaccio huwa il-pexxun.
għal min ma kienx jaf bħali ngħidu grazzi li Xeris għax kienet illi bħassoltu salvani u issib li l-affarijiet li jiena ma nkunx naf. Mela Ibrahimovic jidher li weġġa l-pexxul u x'kien ħareġ mill-pitch, ħareġ kien mal-massaġġatur u kien anke qed itsappab. Mhix xi ħaġa sabiħa imma issa naraw. Nirritornaw għall-partita kif kont ħanajt l-ewwel, Pioli biddel 4 players illum. Mhux Ibrahimovic, Rebic minflok Giroud imweġġa, Kalulu minflok Calabria sospiż, Ciao minflok Kier mistrieħ ħaqqu u Bennacer li ħaqqu wkoll jistrieħ bħalma ħaqqu Tonali lab minfloku Messias. B'konsekwenza ta' dan Brahim Diaz lab trekwartist u Krunic lab ma' Tonali fiż-żewġ midfielders tal-erba tan-nofs. Qed insemmu li Krunic nixtieq ukoll nagħti merħba lil Andrej Krunic it-tifel ta' Rade li twilet propju jumejn ilu jekk mhux il-bieraħ għax jien nitfixkel, però naf insomma bejn partita tan-Napoli u bejn partita tal-lum kontra l-Lecce, illum għalija ovvjament għalikom naħseb li jiġi il-bieraħ għax intom ma taraw il-video il-ħadd minn is-ser żball, sorry, it-tnejn illum il-ħadd ħawwa taħwit. Xejn, qed inħawwa taħwit enormi, tatux każi. Rade Krunic illi kellu tarbija tiegħu li jismu Andrej Krunic twilet issa propju din il-ġimgħa nixtieq nidih merħba wkoll. Barra minn hekk nixtieq nitkellem anki fuq biex nitkellmu ftit dwar il-partita li ma naqbadx indawwar is-suġġett kif kont qed ngħid. Partita ddominata mill-Milan, mhux li ngħid li kellna ħafna okkażjonijiet, però ddominajna mill-bidu sal-aħħar u anki barra minn hekk rajna kifet diġa għalien fil-ground Rafael Leao, illi meta irid jiskorja. Ta' min jgħid li Rafael Leao skorja t-tieni gow tiegħu bir-ras kemm ilu mal-Milan u propju l-ewwel gow sa kontra l-Lecce wkoll ġol Via del Mare, ġifieri ġol Lecce. Fl-istaġun 2019 qed nażaq skużawni, 2019-2020 l-ewwel staġun biex niftehmu tal-Covid, l-ewwel staġun ta' Pioli fil-fatt. Pioli bħalma tafu d-debutta f'Milan Lecce 2-2 f'dik is-sena stess kien skorjanna Calderoni fl-aħħar minuta għal min jiftakar u għal Milan skorjaw Rebic u 20 tal-Inter għax dak bħalma tafu ma semmiex. U kien skorjanna Calderoni b'xut bellezza fit-93 minuta wara li kien konna minna logħba, konna ħjar minnhom, ma insomma. Fir-ritorn nirbaħna 4-1 u Leao kien skorja gow hekk bir-ras hekk intafa biex niftiem mhux se nintafa għax inkisser screen. Cross hekk intafa Leao biex jiskorja r-raba' gow tal-Milan. Illum reġa' skorja darba minn corner ta' Tonali bil-mod baxx lejn Messias, reġa' taħel Tonali darba li fuq it-tieni lasta jolew 3 plejers tal-Milan fuq it-tieni lasta Kalulu, Ciao u Leao ħadu Leao u Leao qeleb lil Falcone minn naħa l-ora Falcone seta' bis-Saħares ovvjament ma xejn u ballu fix-xibka. It-tieni gow kien is-solitu markjo di fabbrika ta' Rafael Leao. Kif tħallilu l-ftuħ Leao huwa devastanti. Qabad il-ballun u talaq it-terbo. Ma mhix 77 metru kif għamel kontra Napoli, però nikkalkula 30-35 metru, fejn fdaw 35 metru qabeż żewġ plejers, il-Baskirotto li spiċċa u mbagħad anke l-ballun għaddilhom minn bejn saqajh u jekk min isser żball Hjulmand jew Blen wieħed minnhom insomma li ovvjament ma stax jieħu biġġieri. U l-ballu fix-xibka. Naħseb li nista' nagħlaq hemmhekk dwar il-partita ta' kontra il-Lecce, partita li kien ħaqna nirbħu u partita li rbaħna. Importanti li dir-rebħa reġgħet poġġina fuq l-Inter u daqs ir-Roma. Nistenna ovvjament ħanaraw se jagħmlu ir-Roma it-tnejn kontra l-Atalanta. Qed insemmi t-tnejn ħalli nkun ċert illi tifhmu xi ngħid minħabba li ġranet differenti. Hemm ukoll partita ħad tibda tal-waqt fil-każ tiegħi jew bdiet insomma. Napoli-Juventus, partita importantissima għalina tal-ewwel kontra tat-tielet, issa ġew it-tielet, illi wkoll hija importantissima għal Juventus kontra Napoli anzi t-tielet kontra l-ewwel ġewwa l-Allianz Stadium, niskuża ruħi, partita li wkoll tista' tfisser ħafna lina għax hija importanti biex naraw ir-rendiment ta' min ħajdħol fl-ewwel erba'. Ta' min infakkar li r-raba' post din is-sena minħabba t-tazzi Ewropej li hemm ħafna Taljani, mhux bil-forsi ifisser Champions League, jista' jfisser Europa League u jista' jfisser ukoll Conference League. Daqsxejn remotissima Conference League, però mċan żgħir.
Mhux qed nidħol f'dettalji llum f'każ li nara li hemm ċans li tiġri nidħol fiha iktar tard f'video ieħor jew forsi anke xi darba nkun live u nitkellem magħkom. L-aħħar ħaġa li xtaqt nitkellem fuq dwar iċ-Champions League. Derby. L-uniku logħba li ma xtaqx illi ssir konna nafu li f'każ li għandhom man-Napoli u li l-Inter jgħaddu mal-Benfica niltaqgħu. Ma xtaqtix, onestament, kienet l-uniku logħba li ma nixtieqx. Tgħid li tippreferi tiġi mar-Real jew mas-City, ifhimni. Fuq il-karta itqal Real u City, imma d-derbi huwa dejjem derbi, derbi ma dax fejn ħajmur. U derbi nafu li jekk tinqala mar-Real, tgħidu iwa qlajt mar-Real, jekk tinqala mas-City, tgħidu iwa qlajt mas-City, jekk tinqala mal-Inter ma tgħidx u iwa. Tgħid iwa ma daw! U l-istess ħaġa ovvjament l-Interisti magħna. Sewwa? Ħaġa waħda ħanejt. U dik kont qed naħsibha dalgħodu rajt ritratt ta' Ancelotti u Maldini plejers mal-Milan. Fl-1989 Ancelotti u Maldini rebħu Champions League flimkien. Champions Cup fil-verità kienet. Sena wara l-istess żewġ plejers rebħuha flimkien. It-tnejn mal-Milan. Sewwa? Ancelotti irtira, beda l-karriera tiegħu ta' coach, Maldini baqa' jirbaħ il-Champions League fil-94 ħa oħra. Fl-2001, 2002, l-istaġun 2001-2002, wara it-telfa ta' Webshej ma' Torino b'gol ta' Antonino Asta u penalty fallut minn Filippo Inzaghi f'92 minuta li tefgħu fuq Mars, tant kemm ollih, tkeċċa Fatih Terim u minfloku ġi coach mal-Milan Carletto Ancelotti. Dik is-sena l-Milan konna diffiċilment ħanetlu Champions League, però grazzi għal Ancelotti bl-aħħar partita propju kontra l-Lecce rebħa ta' 3-0 tħallna Champions League u s-sena ta' wara 2002-2003 bdejna mill-playoffs kontra Slovan Liberec f'Awwissu, grazzi għal Pippo Inzaghi ta' dik ir-rebħa bqajna sejrin sal-finali kontra l-Juventus. Maldini, captain u għalla tazzaw Ancelotti coach l-ewwel trofew tiegħu internazzjonali flimkien mal-Milan. Fl-2005 finali mitlufa ġewwa Istanbul li huwa l-istess ground tal-final ta' dis-sena, Ancelotti coach, Maldini captain u Maldini skurja l-ewwel gowl f'dik il-partita wara 40 sekonda. Jekk min issa jersbal Meruni u spjegaw li fil-każ kien l-iktar gowl kmieni biex ngħidu hekk mill-bidu tal-partita li ġi skurjat final ta' Champions League. Dik il-partita speċjat kulħadd jaf rebħa Liverpool, però kienet final oħra labu flimkien. Sentej wara ġewwa tieni fit-23 ta' Mejju waslet ukoll final ta' Champions League oħra mirbuħa minn Ancelotti coach u Maldini captain. Fil-verità kienet l-aħħar tazza li olla Maldini. Minn dak iż-żmien, ġumma ovvjament irtira. Minn dak iż-żmien għax għal min ħajajd li ma ħadniex le niskuża ruħi l-aħħar Champions League għax imbagħad fil-fatt olla il-Koppa Interkontinentali u l-World Club Cup insomma kontra l-Boca Juniors f'Diċembru. Molliex kontra Sevilla għax kien hemm Ambrosini captain dakinhar fil-Supertazza fis-Super Cup Ewropea. Dakinhar kien hemm Ambrosini captain. Però ħanaddu għal aktar żmien Ancelotti telaq lil Milan mar mal-Bayern mar Paris Saint-Germain fejn baqa' jirbaħ lokalment, baqa' jirbaħ iżjed kampjonati mar ma' Chelsea fejn rebaħ kampjonati wkoll, mar Real Madrid fejn daw kellhom f'moħħhom kellhom il-Mourinho qabel dejjem riedu jollu la desima li tfisser ovvjament l-10 Champions League. U Ancelotti irnexxielu. Raġgħu għall Champions League hemmhekk. Però fast forward għaddew 14 sena mill-finali tal-2007 Paolo Maldini wara l-irtira fl-2010 fl-aħħar wara 8 snin l-irtira jirritorna fid-diriġenza tal-Milan. Bħala diriġent jirritorna, anzi jiddebutta bħala diriġent, jirritorna fil-Milan però bħala diriġent. Sena wara il-Milan jirritornaw fil-UEFA Champions League. Fis-sena ta' wara il-Milan jirbħu l-kampjonat. Fis-sena ta' wara il-Milan jaslu semifinali ta' Champions League. Ancelotti mill-banda l-oħra jgħid semifinali oħra. Il-finali ħassir f'Istanbul. Ancelotti u Maldini iridu revenge minn din il-vendetta
minn dak il-ground. Ancelotti lil Maldini għallu niltaqgħu fil-finali qabel ma ħarġu il-Polots, qabel ma konna ddejna mat-Tottenham fl-aħħar 16. Ħassir din, ħanaraw lilhom it-tnejn. Jew le. Jiena m'iniex ngħid li jien ottimist la ħassir, sempliċiment għaddit li mir-rasi 180 minuta hemm il-bot. Naraw minn hemm, ovvjament għalina jibsa ħafna x'derbi, u dejjem derbi, u anke r-Real għax il-Manchester City naħseb huwa l-iktar tim b'saħħtu li għandu organiku qawwi, però hemmhekk għandna tnejn li aħna. Jiena ħanħallikom b'ibtijajx il-video kien daqsxejn twal mis-soddu, ma ħassejt li kelli ngħidilkom din ħaġa. Nitkellmu wara nhar is-Sibt għar-Roma Milan, issa ħnaddu għal ftit momenti ta' reklami jew ma nafx hekk le, niskuża ruħi, se jitkellem Mark warajja biex jgħidilna x'ġara fuq Juventus Napoli. Intom tafu, u jaf, jien għandni le, kif dejjem ngħidilkom. Narakom b'ibtijaj, niltaqgħu nhar is-Sibt. Saħħa. U qabel naqta, importanti, dejjem Forza Milan. Ciao ciao. Il-lejla tajba ħbibti fl-Allianz Stadium ta' Turin Napoli għalbu l-Juventus bl-iskor ta' 1-0. It-telet telfa konsekuttiva għat-tim favorit tiegħi, però kienet telfa b'differenza għal-inqas illum uru grinta u neqpanet li kienet telfa immeritata. Dik kienet ir-raba darba fl-istorja li lil-Napoli ma rbaħnilhomx laħom u laqqa sewej biex mat-timijiet ta' hemm taħt dan ifisser li ma rbaħna qatt dan l-istaġun. Mhux l-istaġun tagħna, ġifieri huwa l-istaġun ta' Napoli, like it or not, qegħdin viċinissimi li jirfu il-lig, però aħna moħħna hemm għax għandna l-objettivi tagħna wkoll. Logħba li Juventus ingħalqu tajjeb ħafna fuq wara, forsi kienu ftit inċisivi fuq quddiem u Napoli rafu dak il-gowl fit-93 minuta ta' Raspadori. Jiena daw l-affarijiet niddeq nitkellem fuqhom ma ħajkolli ngħidha. Il-lejla fit-tepu fil-ħażin u ħanitkellem anke x'suppost għamel kontra Juventus biex ma jkunx hawn xi ħadd jaħseb li ġejt hawnhekk il-lejla biex noqgħod nikbi għax lefna man Napoli. Nikbi m'għandix għalfejn. Għax ta' rajna u għatan u ngħidu għadna fiċ-ċans għax għadna biss fiċ-ċans. Se kan nispjega għalfejn qed ngħidlek. Biss jiġi referi Fabri u jibda bil-vinta karta safra lil Locatelli. Li ma karta safra se tagħti kkundizzjonat il-logħba ta' Locatelli, però Locatelli ma beżax għax irringja letteralment lab bħal boxer f'nofs il-ground. U ma daw it-tip ta' nies hekk tittilab. Fl-opinjoni tiegħi nirringrazzaw l-Alla l-Juventus li ma keċċix il-gatti għax jiena neqpa nsostni li kienet ta' ħamra
Ġifieri ma nafx kif ma marx jiċċekkja l-VAR. Il-gow ta' Di Marija jingħad li telaq minn fawl ta' Milik. Jiena xirajt jien il-ballun l-ewwel. Imma ejja ngħidu għas-saħħa tal-argument kien hemm fawl. Jista' xi ħadd ifissilli għalfejn dan ma saffarx u kellhom jgħidulu l-VAR mhux ħalla l-azzjoni tal-gow u askurjaw il-Juventus u mbagħad ra x'għamel biex jannulla l-gow. U mbagħad ngħidu dak kellu jiġi annullat. Ngħidu għas-saħħa tal-argument kellu jiġi annullat, kellu jkun xejn. X'tgħidilna Sur Fabri fuq il-penalti ta' Kwadrado ma qbilx tarahu? Mhux hekk. Ma s-sistema Moġġi kienet ħażina. U qed ngħid hekk għax dawn huma kollha mistoqsijiet li jridu jitwieġbu. Flok is-Sur Fabri ħandu naqra fuq il-plejers tagħna x'in iktar jinteressani mit-tim tagħna mill-FIGC u mill-referees. Boqqa brodu. 4 dilettanti tajbin fixkum bir-raġu bara f'kantuniera. Mela ħabda mill-gowl Szczesny. 6.5 kien hemm okkażjonijiet li żamna fil-logħba u mnalla kienu. Kwadrado 6 għamel logħba tajba immens. Gatti dik li jobżoq il-ħdura u ma daw hekk tittamel 6.5. Rugani li ħadd xokk etern x'rajtu ħajibda l-logħba l-Osimhen ġabu 0. 6. Danilo m'għandix dubju 6. Sawle 6 ġie sostitwit minn Faġġoli li ħaqqu 5 u se tagħmel aħjar fil-gow. Biss naqaf nofs il-ground. Rabiot ħaqqu 6 però Rabiot llum ma kienx bħas-soltu. Però still ma nixi kien warrur. Locatelli 6.5 kif qed boxer f'nofs il-ground. Kostic ma tantx għaddej minn mument feliċi 5.5. Chiesa 6. Chiesa li replacejaw daħal flok Kostic. Miretti is-suppost xogħol tiegħu ma jsirx minnu ma nafx minn min irid isir. 5.5. Di Marija ħaqqu 6.5 għamel gow kapo lavur ma mbagħad ma nix għalfejn kompli nispjega. Milik 5. Milik ma nafx niġri dal-aħħar hemm minni beda staġun tajjeb u minn wara l-inġej sodu qatt ma ġie f'postu. Daħal Vlahovic minn floku illi x'għandih punti. Allegra u 5.5 it-tielet telfa. Ma Allegra naqbel fuq ħaġa li qabatu telaq il-ġew. Seħilhom mbagħad reġa' ħareġ. Kien li kien, sar li sar, inħarsu għall-logħba li jmiss. Issa il-logħba li jmiss. Il-logħba li jmiss hija kontra l-Inter fil-Koppa Italja. Għalfejn qed ngħidlek. Qed ngħidlek għax San Gabriele Gravina għamel eċċezzjoni miskin. Uża l-artiklu 43 fil-kodiċi sportiva li ħaffer il-Lukaku minħabba razzismu. Jiena ma ġejtx hawn biex ngħid li għandna nkunu razzisti. Ma din il-pjena tintuża min ikun wieħed snin twal. Eżempju, sospensjoni ta' xi 5 snin, 6 snin mill-futbol ikun skont ta' nofsa. Skontu għala safra xejn, ġifieri, u l-logħba kontra l-Juventus ħajaba. Mhix problema. Iktar ma tkun diffiċli l-oppożizzjoni, iktar il-Juventus iqum. Però aħna nafu x'inhi l-intenzjoni tal-federazzjoni. Għalhekk qed aħna għandna fil-kompetizzjoni imma aħna qatt ma nistgħu nilħuha. Għax aħna nafu s-seġġenar l-erba' m'għandix għalfejn nistudja teżijiet biex ninduna. Ma jistax ikun persuna
li waqqaċċajt il-futbol Taljan b'eliminazzjoni wara l-oħra mill-World Cup jagħmel dawn l-affarijiet. Ma insomma, jiena ħaniqaf hawnhekk. Wara hemm waqfa ta' reklami. Juventini aħna kontra kollox, kontra kulħadd. Min mhux magħna huwa kontra tagħna, u kontra tagħna huwa kulħadd. Tim soħra, m'hemmx il-Milan għax għaddew għalgħu n-Napli, dawk huma kontra tagħna wkoll. Kulħadd. Min mhux magħna kontra tagħna. Forza Juve u fejn u alla fin, saħħiet ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birzebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħum u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Insermilkom bib-tiegħi tal-Kamra Sportiva, Brighton xejn, Manchester United xejn, Manchester United nerbħu bil-penalties u we're going to Wembley again. Jiddispjaċini għal min it-tama il-United konna spiċċa l-istaġu li konna se nilqalgħu illum, jiddispjaċini se jkollkom tistennew forsi mal-finali. Il-finali ħatkun diffiċli kontra l-Manchester City, però għadna hemmhekk u ħadd pjaċir ħafna illi l-Manchester United għamluha għaliex jien kont wieħed minn dawk illi onestament wara il-porkerija illi għamilna kontra is-Sevilla qed semmorru Wembley ħanaffrontaw tim in forma ħafna fil-Brighton li jafu jilagħbu sew il-futbol bil-ballum, nemmen li bħala futbol jilagħbu futbol aħjar minn ħafna timijiet fil-Premier League u ħadd mur hemmhekk ħadd affronta tim li nista' timmaġina l-motivazzjoni li għandhom li jkunu fil-finali kienet se tkun impreża diffiċli ħafna għal tim illi bħalissa għandu l-injuries tiegħu ukoll u tim illi sofra heavy defeat ukoll, però ir-rebħa tal-lum turi li dan it-tim għandu reżiljenza, għandu dik il-bounce back ability illi sfortunatament ma tantx narawha meta t-tim imur minn taħt, ġifieri dak il-ħin stess fl-ogħba, però ħafna drabi wara telfa konsistentament din is-sena rajna t-tim dejjem jarġa' jagħti risposta. U llum ir-risposta kienet forsi ir-riżultat ma ġiex fid-90 minuta jew fl-extra time, però
xorta waħda wasalna hemmhekk u kieku jinqabel il-logħba kont tgħidli toħodha rebħa bil-penalties, kont ngħidlek whatever it takes us to get there to Wembley. Jiġifieri jekk rebħa fid-90 minuta ideali, rebħa fl-extra time u rebħa fil-penalties l-aqwa li għamilnija għal finali. Bħala man of the match, illum natija lil Victor Lindelof. Naħseb illi konfermajna ċertu punti ukoll illi ċertu players jidhru ħafna aħjar mal-United meta ma jilabx Harry Maguire. Bir-rispett kollu lej Harry Maguire, però nemmen li Victor Lindelof huwa difensur aħjar minnu u kont qed naqra xi kummenti wkoll minn gruppi oħrajn li jsommu mal-Manchester United. U forsi kien hemm minqajjem il-punt li jisma' forsi Victor Lindelof li kieku kellu center back partner naqra aktar effiċjenti minn Harry Maguire dal-aħħar snin kien ikun difensur ħafna aħjar milli daqs kemm kien jidher. Illum Victor Lindelof kien il-man of the match naħseb flimkien ma' Aaron Van Bissaka u bis-saħħa tagħhom żammejna naħseb il-chances ta' Brighton quite limitati ħafna ma tantx kellhom chances il-Brighton ta' dak is-save eċċellenti illi għamel De Gea u hemmhekk nagħti kredtu il-De Gea naħseb bħala shot stopper ma tantx hawn minnu aħjar minnu, però mbagħad f'affarijiet oħra building from the back kemm commanding fil-lasta dak huma topics oħrajn li nafu li huma naqra weaknesses tal-goalkeeper Spanjol ta' Manchester United ukoll. Ġifieri imma tajjeb ukoll li wara l-kritika li rċieva li fil-mument deċiżiv illum laqgħu ukoll fil-penalties ma tantx tkun fiduċjuż għax De Gea kulħadd jaf li ma tantx huwa penalty shot stopper tajjeb ħafna. Ġifieri kellu jkun penalty mormi minn Sully March illi tagħna ir-rebħa f'din il-partita. In ġenerali bħala prestazzjoni naħseb illi l-logħba kienet setat marret kull naħa, ġifieri kieku rebħu għal Brighton ma kienx tgħid li serquha u ħadd ma jista' jgħid ukoll li Manchester United serqu il-partita. Kif diġà għedt naħseb illi Van Bissaka kellu logħba tajba ħafna meta tqis illi kien ħajaffaċċja plejer għal Mitoma, ġifieri nafu dis-sena kemm kien effettiv u naħseb he handled the task very efficiently u jixraqlu tifħir. U kont infatti wkoll sorpriż bis-sostituzzjoni meta daħal Malassja minflok Aaron Van Bissaka illi għax kellu partita tajba ħafna, però tqis il-labna il-ħamis ukoll il-plejer u l-coach rid iserraħ ukoll. Plejers oħrajn naħseb bħal fosthom Luke Shaw, naħseb kien tajjeb ħafna, naħseb bħala plejers disappuntanti naħseb kien Eriksen li kien disappuntanti fil-partita tal-lum u naħseb ukoll li Erik ten Hag għamel tajjeb ħafna meta daħal Fred, naħseb meta daħal Fred kellu partita tajba ħafna u naħseb hemmhekk il-kontroll tal-partita beda jixxiftja ftit iktar favur ir-Red Devils. Casemiro jgħid li naħseb għadu ma reġax sab il-forma li kien fi żmien qabel il-World Cup. Naħseb hija wkoll parti tkun realistiku wkoll xorta qed jagħti l-kontribut tiegħu, però għadu ma mhux qed maħniex qed naraw il-Casemiro li konna qed naraw ta' qabel. Rashford ukoll naħseb ma kienx grange kif diġà qed. Anthony nista' naqra aħjar ukoll minn għandu speċjalment mill-lob l-oħrajn li kien beda qed juri progress fil-lobit l-oħrajn. Jiġifieri in ġenerali però ma tantx naħseb kien hemm xi tgerger wisq ir-risposta ingħatat ta' tqis li labna kontra l-Brighton ukoll meta ġejna l-mument tas-sijunno fil-penalties. Dak il-ħin lotterija 50-50 u naħseb il-plejers kollha tista' tgħid li taw penalties
effettivi tajbin ħafna, ġifieri kienu very well taken penalties li ma tantx ċans il-goalkeeper anke kien markaħħom illi jilqgħu, ġifieri tal-penalty ta' Savitzer li donnu hemmhekk il-goalkeeper forsi seta' għamel naqra aħjar u seta' ġabu hemmhekk, però kien xorta wkoll penalty naħseb li nagħta tajjeb u faċli forsi tikkritika, però il-players kollha taw penalties effettivi. Jiena wkoll bdejt naħseb illi given il-track record ta' Dega fil-penalties naħseb illi se jkun xi penalty mhux li jilqgħu forsi jitfgħu barra u kien Sully March li thankfully għamel dan u l-Manchester United allura għamilniha għal finali. Naħseb dis-sena in ġenerali f'issa fejn qegħdin issa kieku jkolli nagħmel naqra nieħu ritratt tas-sitwazzjoni naħseb illi il-coach Erik ten Hag għamel miraklu. Din is-sena meta tqis illi inna staġun sħiħ nilagħbu mingħajr a proper number 9. Ġifieri llum lab Martial thankfully ngħid lab għaliex ksibtu li daqshekk lab wara dik l-inġeri li kellu kontra Sevilla, però meta tqis illi ħafna mill-ħin Martial kien imweġġa. Konna qegħdin niddependu ħafna fuq Rashford, meta tqis li qegħdin issa bħalissa qegħdin nirraba bloba inqas fil-Premier League wara r-riżultat sabiħ li kellhom Newcastle kontra Tottenham 6-1. Ġifieri issa nilagħbu kontra Tottenham il-ħamis ukoll, ġifieri mbagħad logħbiet kontra Aston Villa wkoll. Mela meta tqis li qegħdin ir-raba' post, erbaħna diġà l-Carabao Cup, qegħdin fil-finali tal-FA Cup, kieku konna iktar ma kakki u ma tajniex ir-rigali li tajna Sevilla, probabbli qegħdin fis-semifinali tal-Europa League imma kieku waqgħu kiser siequ. Naħseb li l-assessment huwa pożittiv ħafna. Huwa biżżejjed li naħseb ħajwassalna biex nerbħu l-unuri l-kbar, bħalissa definitely li le. Hemm bżonn ħafna irtokki, hemm bżonn defensur ġdid, hemm bżonn striker ġdid, hemm bżonn saħħu l-midfield ukoll, ġifieri hemm ħafna irtokki u investimenti jridu jsiru fit-tim sabiex inkunu nistgħu niċċallenġjaw. Però dak inħalluhom għax-xhur li ġejjin, dis-sena ħajkollna l-opportunità wkoll li jista' jkun ikunu t-tim li potenzjalment nwaffqu lil Manchester City milli jerbħu treble u hopefully jwaffquhom ir-Real Madrid u forsi l-Arsenal ukoll. Però il-fatt li ħankunu hemmhekk nilagħbu parti fiċ-chances li Manchester City forsi nittamaw ma jieħdux it-treble ħatkun nittamaw finali ta' denja ta' Manchester Derby li m'għandix dubju li ħatkun segwita minn miljuni u jekk mhux biljuni ta' supporters tal-futbol. Bħala partitarju kuntent ħafna, ma stennejtx li ħankun qed nagħmel dan il-video ħafna biktar b'mod ottimizmu illi għamilt il-video kontra is-Sevilla. Nagħlaq dan il-video billi nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-programm li huma The Barber Room għal pjazza u Your Beauty Essence. Nfakkarkom ukoll li il-programm li jmiss huwa ħajkun l-erba wara l-partitissima Juventus kontra Inter kontra Juventus għax ħajkunu l-Inter home li ħajospitaw lil Juventus ġewwa San Siro. Grazzi bittijaj tal-li segwejtu dan il-video u glory Manchester United. We are going to Wembley.